can go all night, so don't be shy. I'm about to blow your mind. Skitti, dal-ħodu ġejt f'dan il-Civic Amenity Site, f'taqali, fejn għawnek innis minn flok ma jarmu laffariet barra jew fleli, kif kienu jamlu qabel, iġibu l-imbarazz li kollom għawnek. Sewet night, Charles? Tajt eżatt. Eżatt, et night. Eżatt. Charles, fehmna daqsxejn kif jiffunzjona dan il-post, eżatt, eżattek. Le, għawnek dal-post, u bħal postijiet oħra li għandha l-Wayserf, ġiem ibni u ma'mul biex aħna kif tajjeb inti ma jarmux in-nies l-emmulaw, u allura nħamġu l-ambjent. Hawnhekk għandna xi ħaġa organizzata fejn il-household, ġifier in-nies fid-djar, jistgħu jeħilsu mill-affarijiet li kellhom mhux tajbin. U jiġu ġibuhom hawn. Jiġibuhom hawn u b'mod organizzat aħna nistifawhom. Taqsmu kollox. Nistifawhom, nippussjawhom u niddisponu minnhom kif suppost, mhux bla doċċ. Mela, Charles, qiegħ nibdew nduru dawrejn int u fehmni biċċa tajjeb hekk? Ejja morru, ejja morru. Per eżempju, Charles, hawnhekk x'għandna ħdejna dawn il-xkejjer kbar li tistgħu ngħidulhom. Eh, hawnhekk anke il-plastik jiġi magħżul bħalma qed tara. Iva. Għandek il-clear PET, il-colored PET. Jiġifieri intom tiddiskriminaw fuq bażi ta' kulur nistgħu ngħidu. Ekku, għax iktar ma tagħżel. Fejn tħol plastik ovvjament. Tħol plastik, iktar wieħed jista' ikun preċiż anke kif imbagħad jiddisponi minnu. Mhux hekk, mhux hekk, mhux hekk. U per eżempju, anka l-anetta detergents, ġifiri? Hemmhekk hemm l-anetta detergents li huwa HDP, dak huwa plastik differenti għalhekk, nisseparaw għax jitritja ruħu differenti, u mbagħad hemmhekk għandek l-aluminium cans. Again hija materja prima huwa aluminium, li mbagħad minnu jerġa' jiġi magħmul xi ħaġa oħra, dak huwa recycling. Dak huwa recycling. Ejja nimxu għall-biċċa li jmiss mela sa'. U hawnhekk għandna daw it-tankijiet, Charles, jisom jint noftit edaw. Eh, dan huwa żejt, parti minnu huwa żejt tal-kċina. Użat. Użat, allura minn flok jintrema fis-sewiċ, allura jiġbu hawnhekk in-nies u mbagħad aħna nidisponu minnu b'mod professjonali. Hawnhekk ukoll għandna żjud tal-karozzi, meta jibdu żjud tal-karozzi lin-nies ukoll ma jintefax fid-drains u dakollu allura jew f'xi għalqa, jew f'xi għalqa. Mela, hawnhekk hawn din il-gaġġa u din imsakra hawn hekk. Dina li inti qed issejħilha gaġġa hija container magħluq under lock and key fejn aħna nilqgħu il-hazardous materials, jiġifieri seringi, tinner cans, affarijiet li ma tix tħallihom f'idejn għax. Li bniedem jistgħu jimrat bihom jew xi ħaġa esplosiva per eżempju. Mbagħad ikenna aħna għandna il-chemist tagħna u scientist li jiġi jinspezzjona. Xawux mawx mbagħad u jigwidana kif għandna niddisponu minnu. Charles, hawnhekk issa qegħdin qisu fil-biċċa fejn kollha daw l-affarijiet kbar dawn l-electronics white goods u x'naf jien sewwa. U qed ninnota wkoll li tisseparaw kollox ġifieri lanqas televisions għalihom, washing machines, għalfej iżommu kollox daqshekk organizzat. L-iskop huwa għax kull biċċa appliance għandha materjali differenti. Pereżempju, hemmhekk qed naraw l-air conditioning. L-air conditioning għandu l-gas. Il-washing machine m'għandix gas. Ekko. Allura wieħed ukoll jidentifika li dawk huma appliances li għandhom ir-refrigerant, pereżempju, dawn huma appliances li għandhom components ta' copper, ta' wire. Jista' forsi anke jiġu użati f'affarijiet differenti. Dak huwa l-iskop li l-iskop huwa li inti tirriċikla. Li tuża l-materja prima li darba li dil-materja prima kienet verġni biex sar air condition. Xi darba mill-proċess kollu ta' kull iskop, id-dinja kollha ngħid jien, tista' tuża l-materja prima biex jerġa' jsir dak l-air condition. Għal darba oħra. Għal darba oħra. Xi ħaġa oħra li tagħmlu li dal-karton taf ġuħ xatli. Il-karton li jkun nadif, importanti li jkun karton nadif, u allura jiġi f'xi żgbar. Għandna żewġ compactors hawnhekk, kemm karta u kemm karton, u nikkompaktjaw biex innaqsu l-volum. Il-volumi tik ħafna vantaġġi li tnaqsu għax waħda biex titrasport taħta l-inqas fuel u tagħmel inqas vjaġġi. Tajjeb? U allura hawn jeżistu dat-tip ta' ngħidulhom compactors biex inti tik. U meta tajt tagħmlu inqas vjaġġi mhux biex titgħażnu ovvjament, anzi biex tkomplu tibżgħu għall-ambjent. Ekku, din hija chain reaction. Ekku, fil-verità ġifieri jkun qed iħaffilkom ftit ix-xogħol, imma ara l-ambjent kemm ikun qed jiggwadanja. Issa jiena l-mistoqsija tiegħi imma hi. Allura pereżempju jekk tiġi xi mara hawnhekk jinnaf bifriġġ bħal meta naraw hemm wara. Kif ħatamen biex iġibu titfaħa f'posta? Aħna għandna l-assistenza hawnhekk għandna r-runners biex jagħtu daqqatit jiggwidaw il-persuni fejn għandhom jarmu l-iskart tagħhom. Kif ukoll jagħtu daqqatit jekk l-oġġett ikun tqil li ma jkunx ta' persuna waħda.